Counselor, Comforter, Keeper, Spirit we long to embrace. You offer hope when our hearts have hopelessly lost our way. Oh, we've hopelessly lost. Jekk is-sena liturġika għandha qalba li huwa żmien tal-Għid, dan iż-żmien tal-Għid ukoll fih hemm il-qalba li huwa t-tridu Paskwali. Matul din il-ġimgħa aħna mmeditajna fil-fond fuq personaġġi differenti, imma llum il-ħamis li aħna nsejħulu l-ħamis ix-xirka, il-ħamis tal-għaqda, il-ħamis tal-komunità, il-komunità Nisranija tibda t-tridu Paskwali. It-tridu ta' Paskwali huwa unità sħiħa. Il-liturġija titlobna li ngħixu dawn it-tliet ijiem qishom jum wieħed. Tantu hekk li tibda l-liturġija billi trott is-salib f'ħamis ix-xirka fil-għaxija u fil-liturġiji l-oħra kollha qatt ma trott is-salib imma terġa' troddu wara l-velja tal-Għid ma tas-saċerdotja il-barka. Dawn il-jiem il-Knisja mill-bidu għexithom bħala realtà unita biex iddaħħalna fl-iktar misteru importanti fil-ħajja Nisranija. Illum huwa l-jum tal-imħabba, għada huwa l-jum tal-fidi, is-sibt, il-ħadd filgħodu huwa l-jum tat-tama. U kull ġurnata liturġija ħattina focus partikolari. Illum ħattina l-Ewkaristija, isa spotlight, li fuq nħarsu, nirriflettu, nimmeditaw, għada tina s-salib tal-mulej, u s-sibt ċentrali ħafna huwa l-blandun, id-dawl ta' Kristu li jeqret id-dlamijiet. Illum jekk niġbru kelma li tiġbor il-liturġija tal-lum magħrufa fil-liturġija bħala inċena Domini hija l-kelma memorja. Ġesu jitlobna li aħna nagħmlu memorja tiegħu. Nidħlu mad-dixxipli fiċ-ċenaklu. Ħalli aħna f'dawn il-jiem inħallu lil-mulej jurina lilu nnifsu. Speċjalment illum f'żewġ sinjali mill-aktar importanti. Il-ħasil ta' riġlejn, li fil-Vanġelu ta' San Ġwan isir ir-rakkont li jieħu il-post anka tal-istituzzjoni tal-Ewkaristija u l-Ewkaristija, dan id-don li l-mulej ħudu dan u ġismi li jingħata għalikom. Żewġ doni li għatnej li huma l-mulej jgħid tafu x'għamiltilkom kif għamilt jien hekk għamlu intom ukoll. U għall-Ewkaristija jgħidilna għamlu dan b'tifkira tiegħi. Iva, llum huwa jum partikolari li jibda fil-għodu meta l-isqof normalment miġbur mal-presbiteri jikkonsagra iż-żjud imqazza. Dawn iż-żjud imqazza li jintbagħtu lil kull komunità propju f'dawn il-jiem aħna nibdew il-liturġija ta' ħamis ix-xirka, Knisja armata, Knisja sabiħa, Knisja preparata, antiċipazzjoni tal-Għid biex tiċċelebraw dan il-misteru profond li fil-liturġija orjentali jissejjaħ il-misteri billi fil-bidu tal-liturġija iż-żjud li bagħat l-isqof jiġu lill-komunità dawn it-tliet iżjud partikolari, iż-żejt tal-katekumenat, iż-żejt tal-griżma tal-isqof u ż-żejt tal-griżma tal-morda. Dawn jitpoġġew f'post partikolari fil-Knisja tagħna jitpoġġew taħt l-ikona tal-Magħmudija biex ifakru lill-komunità Nisranija, ifakru lill-komunità kollha fuq it-tliet ministeri li għandha. Il-komunità tittevanġelizza, titħabbar il-Vanġelu l dawk li mhumiex mamdin, il-katekumeni titteżorċetizza, titneħħi minnhom l-ispirtu tad-dinja biex iddaħħalhom fl-ispirtu ta' Alla. Dinja missjoni tittamel kull komunità Nisranija, tiftakar f'dawk li għadhom ma semgħux bi Kristu, jew dawk li Kristu ma sarx parti mill-ħajja tagħhom. Iż-żejt tal-griżma tal-isqof li jintuża biex dur il-maturità tal-fidi u biex jintuża wkoll fl-ordinazzjoni għall-ministeri għall-qadi tal-komunità. U ż-żejt tal-morda, il-komunità Nisranija tieħu ħsieb il dawk li huma morda fiżikament u spiritwalment.
Barra minn dawn f'din il-liturġija, li hija l-liturġija tal-agape, hija l-festa tal-imħabba, hawnhekk għandna muri dak li Alla jagħmel mal-poplu tiegħu. Alla l-missier li għax iħobb tal l-ibnu, liben li għax iħobb jagħti ħajtu, u l-komunità li temmen għax tħobb taqdi l-fqir. Din l-imħabba lejn l-artal tittasal ukoll fl-imħabba lejn il-bniedem. L-liturġija maqsuma fi 3 illum. Tibda propju bil-liturġija tal-kelma, u l-kelma hija vera sabiħa toħodna fl-Esodu. Toħodna fil-mument fejn Alla qal lill-poplu tiegħu biex jaqbad ħaruf qabel ma jibda l-vjaġġ u jidlek bih propju il-bibien biex dawk li jkunu midlukin bid-dem tal-ħaruf isalvaw. U aħna mitlubin ukoll li nitlu f'dan il-misteru, f'dan il-lejt, f'dan il-passaġġ li nitilqu min-naħa l-oħra immarkati bid-dem ta' Ġesu. Dak id-dem li għada nirriflettu ħafna fuqu li ġie mxerret fuq is-salib. Aħna wkoll bħala Ansara il-qari li jiġu mogħti lilna huwa San Ġwan li jgħidilna kapitlu 13, il-kapitlu għall-komunità li temmen, il-kapitlu għad-dixxipulat li jibda billi jgħidilna li hu li ħabb il-tiegħu li kienu fid-dinja huwa ħabbhom għall-aħħar. Il-kelma bil-Grik hija profonda, eis telos agapen autos. Telos tfisser the aim of his life. Il-mulej Ġesu li ħabb il-tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom sal-aħħar li tfisser li l-lejn ta' ħajtu li skop tal-ħajja kollha tiegħu kienet li jħobb jew li ma setax iħobbhom iżjed minn daqshekk. Il-milja ta' mħabbtu. U aħna għalhekk niġu għall-Ewkaristija, għalhekk aħna Ansara, għax aħna nduqu din l-imħabba lejja personali u biex il-mulej juri din l-imħabba ma ħallix kliem biss. Imma fil-liturġija ta' ħamis ix-xirka, il-Knisja, il-Presbiteru jew l-Isqof, fil-preżenza tal-komunità jagħmel ġest partikolari. Jinżel u jaħsel is-saqaj ta' membri mill-komunità. Il-Vanġelu li għandna minn San Ġwan jagħtina 7 verbi li jagħmel Ġesu li juru il-kenosi tiegħu, il-mulej Ġesu li jiċċekken, li jumilja ruħu. Li bit-Taljan il-kelma vera sabiħa żvotò se stesso. Ibattal lilu nnifsu. U juża dawn is-7 verbi għam, neħħa, ħa, ferra, rabat, ix-xotta. Dawn huma verbi mill-iktar importanti. Huma l-verbi li l-Ġesu minn wieqaf iniżluh wiċċu mal-art. U f'dawn il-7 verbi San Ġwan jiġbor fihom dak kollu li jagħmel il-verb, dak kollu li jagħmel Ġesu. U dan huwa mument qaddis ħafna li s-saċerdot jagħmilha in persona Kristi. Sant Wistin jgħid huwa mument li jaħfer id-dnubiet, li l-komunità biex tiċċelebra lej tissaffa, titħalli lil Ġesu jekk ma naħslekx, ma jkollokx taqsam miegħi. Din mhix pageant li aħna nimitaw dak li għamel Ġesu. Imma din hija sejħa partikolari li aħna nagħmlu biex inħallu lil mulej Ġesu jaħsilna, jixxuttana, dak li jgħid il-Vanġelu jixxotta kull dema minn għajnejna. Anka Ġesu, anka l-Presbiteru f'dan il-mument jinżaq il-pjaneta, il-libsa tad-dinjità saċerdotali u jilbes il-fardal. Tonino Bello, Isqof Qaddis li qed isir il-kawża tal-beatifikazzjoni tiegħu, jitkellem propju mill-Knisja tal-fardal. Tonino Bello kien isqof li kellu din mentalità li għandu l-Papa Franċesko li l-Knisja tittoħroġ, il-Knisja tisservi, ma jistax ikollok Ewkaristija mingħajr servizz lejn dawk li huma batuti. U allura il-fardal li taraw il-Presbiteru libes il-fardal li jaħsel is-saqajn fostkom m'għandux ikun hekk, ma min irid ikun l-ewwel għandu jkun il-qaddej tagħkom. Dan huwa ġest mill-iktar importanti fil-liturġija jissejjaħ mandatum li huwa ordni li Ġesu jagħti. Tafu x'għamiltilkom? Li sejħuli li mallemu l-mulej u tagħmlu sewwa. Imma kif għamilt jien hekk għamlu intom ukoll. Ġesu Kristu ħasel anke s-saqaj ta' Ġuda ta' dak li tradih. Itih anke l-aħħar ċans li jaħslu. Jekk ma naħslekx ma jkollokx x'taqsam miegħi. Id-Nisrani jixxenna f'dan il-jum għażiż ta' ħamis ix-xirka li jħalli lil mulej inatfu.
iħalli l-mulej jippurifikaħ, iħalli l-mulej inaddaflu il-passi tiegħu, il-mixi tiegħu biex timbena komunità, koinonija li tkun dejjem mibnija fuq l-agape, fuq l-imħabba u fuq il-qadi, id-djakonija. Waħed mill-ġesti sbieħ li kien jagħmel il-Papa matul is-snin li jmur ġo ħabs u jaħsel is-saqaj ta' persuni li nqabdu fid-dnub tagħhom u jilbes dejjem il-Papa l-minju ta' il-libsa ta' djaknu, jilbes l-istola ta' djakonat biex juri di qed jagħmilha fl-iktar grad baxx tas-saċerdozju li l-grad tal-qadi. U n-nisrani bħal Kristu ma jistax iħobb mingħajr ma jaqdi. L-imħabba irid ikollha ġesti konkreti, ma tistax tibqa' paroli. Hija sorpriża kbira huwa l-Kristjaneżmu. F'waħda mill-isbaħ ikoni li għandna aħna Ġesu jaħsel is-saqajn turi mal-ewwel dis-sorpriża normalment fir-reliġjonijiet kollha huwa Alla li jservi l-bniedem, l-istruttura tar-reliġjon hija struttura magħmula propju biex turi li l-bniedem huwa sottomess għal Alla. Ma fil-Kristjaneżmu huwa Alla li jinżel għall-kubteħ u jaħsel saqaj il-bniedem. U dan huwa sorpriża kbira li ma nistennewiex. Dan huwa l-Kristjaneżmu propju. L-Ewkaristija l-lotja ta' Ġesu mhijiex teorija imma dejjem ħasil ġdid, tindifa minn ġewwa, maħfra ta' dnubiet. L-aħħar ħaġa li għandna llum li propjament jitpoġġew dejn xulxin il-ħasil tar-riġlejn u l-Ewkaristija hija ċelebrazzjoni tas-saċerdozju. Illum tiġi ċelebrata dan id-don lil mulejta li jkun hemm mhux biss li aħna nkunu ġens qaddis, nazzjon qaddis, imma li jkun hemm ukoll fostna uħud li jservu lil komunità fil-Ministeru Presbiterali. Il-ħobża maqsuma hija ħajtu, hija qalbu, hija s-sinjal tal-preżenza tad-demm u l-ġisem tiegħu li għadha nirriflettu li ġie mxerred fuq is-salib. Il-liturġija u l-ħajja ta' Ġesu huma ħaġa waħda. Il-liturġija u l-artal mhumiex riti u ċerimonji, hawn min jgħid ħa niċċelebraw iċ-ċerimonji. ċerimonji l-Knisja ma tiċċelebrax ċerimonji jew ritwali, il-Knisja tiċċelebra dak li hi. Dan il-misteru tal-Ewkaristija llum nistgħu nifhmu kemm hu diffiċli għal min jemmel li ma jiċċelebrax, ma jirċivix l-Ewkaristija. Għax hija l-Ewkaristija li tagħmel il-Knisja u hija l-Knisja, l-komunità li temmen li tiċċelebra l-Ewkaristija. U allura f'dan il-jum għażiż ċentrali qudiemna hija l-mejda Ewkaristika, armata b'mod sabiħ, il-mejda preparata għall-oħrajn. Kelli xewqa kbira li nagħmel din l-ikla magħkom qabel ma nbagħti jgħid Ġesu. U din tibqa' x-xewqa ta' Ġesu sal-aħħar ta' żmien li aħna din il-mejda ssir profezija tal-ikla tal-ħajja ta' dejjem, tal-mejda li l-mulej iħejji għal dawk li jixtiequ jkunu tiegħu. L-aħħar ħaġa li nagħmlu fil-liturġija wara tqarbin illum hija jum partikulari f'dan it-tridu qaddis li din l-Ewkaristija iċċelebrata fil-komunjoni tal-aħwa, il-Knisja tkompliha matul il-lejl. Allura s-sagrament l-Ewkaristija li ċċelebrajna titpoġġa f'altar, f'kappella, jekk jista' jkun barra mill-Knisja. Ġo post fejn l-insara jistgħu jħarsu biss lejn dan Ġesu li ta' ħajtu għalina. Il-fokus kollha tal-Knisja tkun propju fuq l-Ewkaristija. Allura sir din il-purċissjoni, dal-mument fejn Ġesu jittieħed, jitpoġġa f'post biex il-komunità tistagħmel il-lejl kollu ta' dura u titlob u kemm ħaġa sabiħa li nagħmlu ħin ħdejn Ġesu fl-Ewkaristija. U speċjalment jekk tara ħafna nies aħna għandna poplu ħafna drabi laqas jaf jitlob, ħafna drabi tara nies jgħidu rużarji. Din mhix kwistjoni toqgħod tgħid ir-rużarju, di kwistjoni titlob lis-sibkien u tisma' l-kelma ta' Ġesu ma tiflaħx toqgħod sija waħda miegħi. Issru jitolbu biex ma tidħlux fit-tiġrib. Dan huwa l-mument fejn nisrani joqgħod mal-kelma ta' Ġesu, speċjalment għajnuna kbira u għall-Vanġelu ta' San Ġwan kapitlu minn 15 sal-kapitlu 17 li huwa d-diskors it-talba li Ġesu jagħmel lill-missier li aħna bħala nsara nistgħu nidħlu iktar fil-fond tagħha. L-aħħar ġest li jagħmel is-saċerdot li ħafna ma jarafx fil-liturġiji tagħna hija li jżarma l-artal. Illum hija l-unika darba li s-saċerdot l-artal il-mejda tal-mulej miksija bidvalja
armata bil-fjuri, illum tiżarma. U s-saċerdot mod liturġiku jidħol u jiżarma l-artal u jgħid Kristu llum neża minn ħwejġu, Kristu llum daħal fl-ikbar tentazzjoni, Kristu llum daħal fis-sija tiegħu. Jekk il-Vanġelu kollu jitkellem fuq għada mhix is-sija tiegħi, issa hu l-mument li Ġesu jgħid din hija s-sija tiegħi, is-sija tal-Lotja. U allura quddiem din is-sija jinkixef kollox. Quddiem din is-sija tal-ħajja ta' Ġesu, ta' dan il-ġudizzju ta' Ġesu, hemm bżonn tkun arwien, hemm bżonn tiżarma minn dak li mhux neċessarju. Li forsi qed ngħixuh b'mod daqshekk profond bħalissa quddiem il-Mart, li l-bniedem jiżarma minn dak li mhuwiex essenzjali biex jibqa' biss għal dak li hu essenzjali. Jalla intu ukoll tagħmel mument ħdejn il-qalb ta' Ġesu. U nixtieq nagħlaq bil-kwotazzjoni sabiħa ta' Oriġene, wieħed mill-ewwel kittiba tal-Kristjaneżmu li jgħid hekk: ħadd ma jista' jifhem is-sens profond tal-Vanġelu jekk ma jpoġġix rasu xi darba fuq sider Ġesu. Jalla f'dan il-jum qaddis intu wkoll issib mument li tpoġġi rasek, ħsibijietek, it-toqol, id-dubju, il-biżgħat tiegħek fuq dik il-qalb li tħabbat fl-Ewkaristija u fil-komunità ta' dawk li jemmnu. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace our hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger for. You are the one that we praise. You